Mhux minnu li l-vittmi tal-abbuż sesswali f'dar San Giuseppe ftehmu bejniethom kontra żewġ ex-saċerdoti għal flus. Dan itqal fis-sottomissjonijiet tal-Avukat Ġenerali meta fil-qorti kompla jinstema' l-appell irresqu l-ex-saċerdoti Charles Police li kien ingħata sentenza ta' 6 snin ħabs u Godwin Sherry li ingħata sentenza ta' 5 snin ħabs. L-Avukat Ġenerali qal li tant kemm kienu ġenwini fix-xhieda tagħhom illi irrikonoxxew il-ġid li jagħmlu magħhom l-istess ex-saċerdoti. Is-seduta ta' tnejn quddiem l-imħallef David Scicluna kienet ikkaratterizzata minn battibekki bejn iż-żewġ partijiet. Bl-uffiċċju tal-Avukat Ġenerali jakkuża lill avukati difensuri taż-żewġ assissin li għandhom mibeda kontra wieħed mill-vittmi. L-Avukat Ġenerali ikkritika r-rikors illi sar mid-difiża li fih anke allegaw illi il-maġistrat li qudiemu nqata' l-każ ried jogħġob lil Popolin meta sab lill-eks saċerdoti ħatja. L-Avukat Ġenerali saħaq illi l-liġi qiegħda hemm għal kulħadd, inkluż għal membri tal-klieru. L-appell se jkompli jinstema' fis-6 ta' Lulju bis-sentenza mistennija f'Settembru.